Nilqakom għal darb'oħra fil-programm tagħna 606. Permezz ta' dan il-programm, intom it-telespettaturi qegħdin issiru tafu aħjar lill-kandidati li qed jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fis-sem il-Partit Laburista. Fil-programm li għaddew rajna xi wħud mill-kandidati. Rajnihom jitku, jaħdmu u jagħmlu l-affarijiet kollha li nagħmlu int u jien. L-aspett politiku ta' dawn il-persuni żammejn ħminhom u kemm jista' jkun biex insiru nafuhom aħjar minn lenti aktar personali. Illum fil-programm se niltaqgħu ma' Marija Camilleri. Marija għandha 56 sena, toqgħod ir-Rabat u hija kap tal-iskola Marja Malbatur. Kollu nitolbok tiddeskrivi li l-Marija Camilleri b'żewġ minuti. Marija Camilleri. Naħseb, Marija Camilleri hija persuna determinata ħafna, dejjem hekk kont jiena. Jekk naħsel illi indaħħal xi ħaġa f'moħħi irrid nagħmilha minkejja li xi kultant anki imbagħati. Imma jiena dejjem inħares naqra l fuq. Fis-sens illi jekk ikun hemm xi ħaġa, xi proġett illi jkun xi ftit ambizzjuż. U jiena nara li nkun nista' nikkommetti ruħi f'dan il-proġett, nintefa' fih b'ruħi u b'ġismi. Marija Camilleri twildet ir-Rabat Malta fis-7 ta' Awwissu tal-1952. Hija bint il-mejtin Leone Camilleri u Marija Stella Ne Muscat. Meta ommi waslet biex tmur ħom, għax ma setgħix iktar tibqa' d-dar waħedha, oħti dak kollu li kien dur magħha biex ngħid hekk, neħħietom magħha biex tkun tista' ddur b'ommi. Jiġifieri nsit kollox, irtirat minn l-attivitajiet kollha personali li kellha biex b'hekk tkun tista' ddur b'ommi. Marija għandha tliet ħuta ta' subien, Pio, Joe u Franz. Taf tkun serja u taf anke tkun ċajtiera. F'dak li huwa xogħol, f'dak li huwa impenn tagħha ta' xogħol hija persuna serja ħafna, però meta jkun il-ħin li tiċċajta hija waħda mill-iktar persuni li tħobb tiċċajta wkoll. Edin qudiem ir-residenza ta' Marija Camilleri, residenza li għandha f'Għawdex. Suppost da' s-sajjar, għaniswlu maħħa fil-kċina. Mija għandi l-familja ta' Joe, marruf bħala Izzepp, u flimkien mija u għaw il-mara tiegħu Silvia u iż-żewġ neputijiet għannaw Gianluke u Jake. Għedin u koll anki l-ħejju l-mejda, għax daw it-tfal tagħna u koll fjakkaw bil-ġuħ. Dak iż-żmien meta konna tfal. Kont tifla bejn tliet subien. Subien jilobu ma' subien u l-bniet għalihom, allura l-bniet dejjem weħda miskina. U jiena u hija kbir dejjem niġġieldu. Dejjem rid biex ngħidlek inlaħħaq magħhom. Kienet persuna indipendenti. Fejn ma kienx tidħol ommi kont nidħol jiena. Għax dejjem kienet ittellani, kienet tgħidli inti għadha tidher tkun il-mara. U inti tittieħu ħsieb il-raġel. Minn għand ommi l-aktar ħaġa li ħadd huwa l-ħjata. L-mammi kienet iffissata fil-ħjata. Fil-fatt anki il-magna tal-ħjata illi għalija hija l-iktar ħaġa żiża li għandi għaliex ommi qattat ħajjita tħid. Meta ġejt biex tajt l-eżamijiet tal-entrance examination, kont għaddejt tal-Technical St. Joseph Technical, għom ma rridx taf, rridx nil-lajsjum. U niftakar Marija kienet daritni dawra tajba fċertu suġġetti fostom il-Franċiż, laqas kont inxommu. Kellna translation u jien ma għamiltiex, u meta qed ngħidilha l-oħti, għalkjar fejn ma għamiltiex, ma kontx nafa kollha. Għalkjar ma tippruvax dak li taf. Dejjem tejn, dejjem nistenni tejn. Minu l-aktar seru bejn Marija Joseph? Marija.
xej, grazie. Għatna iftakar kija kien daħal l-isptar, iftakar kon ġejtan, ġejtan dek, kon tosan l-iskola. Innejt li għanti tejn ħafna, għalija ktar minn normali bħala bnidem. Għaxe tek il-bajda tal-ej, l-ekkoli l-mattini. Marija, Marija għanda dell-idea dell-ora maħħa, li jimix mizzewġa, allora ma dawnem zgur the great auntie. Lemmux darba jew tnejt kun guest, no, nistednu għallekel, u tiġa qabel il-ħin s-sajjar maħna, mux darba u tnejt. Aħna dejjem konna close ma' xurxin, u għadna sal-lum, ħalaħwan fit xurxin, u Marija hija l-persuna probabilment nista' ngħid biex imqoddim li taqgħadna llum għadaqt iż-żomm dik is-sens ta' familja wara li mietu kemm ommi u kemm missieri. Fi ċkunita attendit l-iskola primarja tar-Rabat u wara komplit l-istudji sekondarji tagħha fil-liċeo tal-Bniet Santa Teresa l-Imdina u fil-liċeo Marija Reġina l-Bla tal-Bajda. Fl-1974 Marija daħlet l-Università ta' Malta minn fejn kisbet baċċellerat tal-arti bl-unuri fil-lingwa Maltija u fl-istudji semitiċi. Marija kienet dejjem avventuruża wkoll illi fl-aħħar sena tagħha l-università għandu kienet taħdem ma' grupp li kien ġie minn barra, kellhom pool u kellhom id-denfilijiet u dik kienet taqbeż tgħumm id-denfilijiet, titfalhom il-blank, u ngħidu issa dejk jiġi jieklok irħaġa x'taf. Tajt lele dak ħbieb miegħu. Wara komplit bl-istudji tagħha fejn kisbet il-warrant tal-liema. Marija hija fonti ta' enerġija. U dejjem hekk kienet minnu konna żgħar, konna studenti l-università flimkien, dejjem kienet tkun enerġetika ħafna u dejjem b'impenn, dejjem għandha commitment għal ċertu causes li hija temmen fihom u tirsisti għalihom bla jibda waqfin. Marija għalmet fl-iskejjel sekondarji fil-liċeji tal-Bniet ukoll fil-kulleġġ għall-istudji ogħla l-Imsida. Aktar tard laħqet assistent kap fl-iskola primarja u sekondarja tar-Rabat. U wara laħqet kap tal-iskola primarja ta' Santa Venera. Matul is-snin bħala kap ta' skola, Marija ntażlet ma' kapijiet oħra biex tagħmel kors dwar it-tagħlim tal-lingwa Angliża għall-iskejjel primarji ġewwa l-Università ta' Leeds. Jiena nemmen illi pajjiż biex jimxi l qudiem u jagħmel dak il-progress li aħna nixtiequ jagħmel, bil-fors trid ikollok inti il-ħaddiema li tkollok l-istudenti sewwa li jkunu mħarġin sewwa fil-qasam edukattiv. U jkollok ukoll il-ħaddiema imħarġa anki f'taqsimiet differenti, anki kwalitajiet ta' xogħol. Qed ngħidan għax inti biex tattira anki investiment minn barra, l-ewwel ħaġa min se jinvesti ġol pajjiż se jiġi u jara. Jaralek il-klima hawnhekk, se jaralek ukoll xi kwalità ta' ħaddiema għandek. U aħna jekk mhux se jkollna dawn il-ħaddiema li llum nafu kemm il-ħaddiema anki barra minn pajjiżna f'pajjiżi oħrajn huma aktar avvanzati, ma nkunux nistgħu nikkompetu. Issa, meta nħarsu lejn qasam edukattiv tagħna, jiena hawnhekk mhux qed ngħid li kollox huwa ħażin, għax ma nistgħux narmu nkellhom qed narmilli li nnifsi wkoll. Imma jiena ngħid isma' jekk aħna tassew irdu nikkompetu u meta naraw aħna ir-riżultati ta' dak li qegħdin niksbu fiħdan l-Unjoni Ewropea, ir-riżultati tagħna ma tantx huma pożittivi. U għalhekk huwa d-dmir tagħna li rridu naħdmu biex nagħmluhom aktar pożittivi. Marija għandha karriera prolifika. Minn barra li hija edukatriċi ħadmet għall-bosta snin fil-qasam tat-television u tar-radju. Il-popolarità f'dan il-qasam kisbita permezz tal-programm dwar l-Sin u l-Kultura Maltija. Maltija kienet l-ewwel kelma. Programm li fetaħ it-triq għall-long distance learning. Mill-Marija Kamilleri dejjem niftakara taħdem ħafna fil-qasam kulturali f'pajjiżna, niftakara wkoll dejjem taħdem favur l-Sin Malti. U m'hemmx dubju fil-ħidma tiegħi ma kważi 34 sena fil-Partit Laburista, jiena ħdim diversi drabi ma' Marija mill-Qrib u wkoll niftakara bħal uffiċjal tal-partit propju anke fil-perjodu fejn jiena kont Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista. Fis-snin 87 Marija għenet biex il-qasam kulturali jieħu spin tal-qudiem. Il-nafa qabel l-elezzjoni tal-1976 il-partit kienu organizza laqa bejn il-ġurnalisti ċellukin konna minnija fil-Workers Memorial Buildings. Ġir Prim Ministru Mintoff għax kien sejder fuq television u għamilna session infajrulu mistoqsijiet ibsin. Marija kienet hemm.